Setilu kitibli wieħed u qal li ma nistax naċċetta Alla tagħkom illi jitaxxa bit-tbatija. Dana seta faċilment b'daqqa ta' pinna ikkoreġa kollox u anzi ma jħallix illi l-tbatija tkun parti integrali mill-realtà tal-ħajja. Ovvjament, qalb irreverenti li qiegħda titmasħan kontra Alla l-ħaj. Ma nistgħux nippretendu aħjar minn hekk, aħna Alla tagħna qalb li tifhem, tagħna illi ħanejdu hekk daħħalna fil-verità tiegħu sabiex narfu illi fl-aħħar mill-aħħar iva jekk hawn it-tbatijiet u tbatijiet reali waqqajna l-ġebla fuq saqajna kif ngħidu bil-Malti. Hemm raġuni. Alla mhux kapriċċjuż illi qegħdin f'dinja bit-tbatijiet kollha tagħha. Bid-dub tagħna li aħna għamilna għalhekk hemm it-tbatijiet. U jekk xejn Alla mhux talli mhux kapriċċjuż talli Alla simpatetiku. Għax jekk xejn kien hu nnifsu fibnu Ġesu li bata l-aktar. Infinitament aktar minna u bata innoċentament. Forsi hawnhekk nibdew nifhmu kif Pawlu hawn jgħidilna li jiena nikkonsidra li s-sofferenzi ta' żmien preżenti, sofferenzi fiżiċi, sofferenzi soċjali, int minn xiex inti għaddej, tajjeb, dawn mhumiex denji li jkunu paragonati mal-glorja li dalwaqt se tkun irrivelata lilna. Pawlu qed ipoġġi qudiemna x'inhu għat-tmiem sabiħ. Għat-tmiem sabiħ li kapaċi aħna bħala uli Alla nadottaw perspettiva illi ma nħoddux pjaċir bil-mart, ma nħoddux pjaċir bil-faqar, bis-sofferenzi, kwalunkwe tbatijiet, però Alla spjegalna sakemm kapaċi nirċievu għala dawn it-tbatijiet. U għalhekk jgħidilna li fit-tama aħna salvati. Alla li diġà ħaffrinna ħtijietna u għamilna kwalifikati għal-ġenna. Alla li diġà fdina u tagħna l-ħajja eterna. Għad fadallu xatina. Di ma rridux ninseba. Li Alla beda xogħol tajjeb fina, però għad juri aktar u aktar l-għana insuperabbli. Ir-rikkezzi kbar tal-grazzja tiegħu illi huwa ħejja għalina. Allura fit-tama, meta l-Bibja titkellem dwar tama, ġifieri ħwejjeġ tajbin illi għad ingawdu. Dik hija tajba, dik hija t-tama. Fit-tama aħna salvati, imma tama li tara mhijiex tama. Pawlu għalissa qed jgħidilna issapportu, ipperseveraw, taqtawx qalbkom, se tgħaddu iva minn tribulazzjonijiet u sofferenzi, però din it-tama hija tama ħajja. Hija tama imqiegħda qudiemna għax hekk aħna nittamaw għal dak li ma narawx bis-sabar nistennew imħeġġin għalih. Jiena nikkonsidra minn dak li nisma' u bil-relazzjoni tiegħi ma' Kristjani oħra, mhux biss magħkom, illi illum il-ġurnata din it-tama forsi warrabnija fil-ġemp. U dan narraħ l-aktar, pereżempju, fil-fissazzjoni ta' ħutna pentekostali u oħrajn illi iridu l-fejqan u rridu ħissa. Ma jiċċettawx il-mart, ma jiċċettawx. Mela, għalfejn Alla kellimna dwar it-tama. Pawlu qed jgħidilna li s-sofferenzi huma reali, ma sofferenzi preżenti, però dawn laqqas biss jaqbillek tqabbilhom mal-glorja li għad tidher fiha. Tant hija kbira, tant hija magnifiċenti din il-glorja li Alla poġġa qudiemna, illi m'għandniex għalfejn noqogħdu nifissaw fuq il-dbatijiet ta' bħalissa m'hemmx paragun, ma tistax poġġi il-dbatijiet fuq keffa, il-glorja fuq keffa oħra u taħseb li ħajjiżnu l-istess. Il-problema hija li tama li allura għax hija tama ma nistgħux narawha għalissa. Altriment ma tkunx tama. Jiġifieri, li kieku Alla lil uliedu, il dawk imwielda mill-ġdid,
jagħtihom ġisem perfett, jagħtihom illi jimxu fuq it-tapit l-aħmar, jimxu fuq ir-rubini, ebda problema, ebda mart, ebda ostaklu. Ikun qed jagħtina dak li rriserva fil-futur, ġifieri fl-eternità, qed jagħtihom bħalissa. Mhuwiex il-programm tagħna. Mhux il-ħsieb tagħna li għamel hekk. Difatti Pawlu sikwit kien jafża l-knejjes u jfakkarhom illi permezz ta' ħafna tribulazzjonijiet jeħtieġ nitlu fis-saltna tagħna. U allura iva, din it-tama jiena ngħid hija importanti ħafna altrimenti nibdew nintelqu, nitwarbu fil-ġenb, forsi anke nibdew insaqsu mistoqsijiet il-Alla meta diġà għandna tweġiba għalihom fl-Iskrittura. Pawlu jgħid issa jibqa' il-fidi, it-tama, l-imħabba. Dawn it-tlieta. Imma l-akbar fosthom hija l-imħabba. Pawlu qed jiġma' ir-realtà kollha għal Kristjan fit tliet virtujiet kardinali. Nissogra ngħid li l-virtù tat-tama warrabnieh fil-ġenb. Nisma' ħafna Kristjani jiddomandaw minn għand Alla dak li Alla wiegħed il-ħajtijulna fl-aħħar jum. U allura jekk nagħmlu hekk nkunu nies tosti, nies ingrati, nies ukoll mingħajr paċenzja. Illi maħniex kapaċi nistennew kif jgħidilna Pawlu hawnhekk nistennew imħeġġin għalih. Fis-stess kuntest meta Pawlu jgħid li l-profezija qatt tispiċċa, l-ilsna qatt jintemmu, per dawn it-tlieta jibqgħu. U għalhekk nixtieq li niffukalkom l-attenzjoni ta' qalbkom dalgħodu fuq it-tama. It-tama li Alla mill-bidu kellem saħansitra lil Adam u Eva u qalilhom illi n-nisel tal-mara qatt jisħaq ras is-serb diġà żerrija ċkejkna ta' tama. Illi Alla baqa jkabbara, baqa jispjega. Tajjeb il-profeti fosthom Iżajija jgħid illi qasba mġelġla meta jidher Messija, qasba mġelġla mhux se jiksirha u ftila ddaħħan mhux se jitfiha sakemm wassal il-ġustizzja għal vittorja. U f'ismu qatt jittamaw il-ġentili. Jgħix naqra dan taqbad nitkaxkixa. Għaliex f'ismu qatt jittamaw il-ġentili hawn aħna. Hawn aħna dak li qal Iżajja l-profeta seħħ fina nfusna. U kif tista' ma tkunx eċċitati li tajt wow! Illi dik it-tama li Alla ta' permezz tal-profeta. Illi f'ismu, f'isem il-Messija, Ġesu ta' Nazaret. Il-ġentili qatt jittamaw, aħna ġentili, l-Amerikani, l-Afrikani, l-Asjatiċi, qegħdin nittamaw fih. U allura Alla baqa jkellem lin-nies u l-Lut. U ironikament, niesu l-Lut li suppost kienu jafu l-aħjar, li suppost bħalma għamel Abram ferħu meta raw il-jum ta' Kristu. Ġesu qal, Abram feraħ meta ra il-jum tiegħi, raħ bit-tama. Alla poġġjulu qudiemu u raħ u feraħ. Jgħidlek. L-istess Lut flok ma ttamaw f'dan il-Messija li Alla wiegħed, baqgħu jittamaw f'Mosè. U Ġesu jixlihom fil-Ġwanna 5 u jgħidilhom taħsbux li jiena se nakkużakom quddiem il-missier. Dak li jakkużakom Mosè li fih intom ittamajtu. Nies reliġjużi, nies moralisti, nies li kienu morru s-sinagoga kull nhar ta' Sibt, jitolbu regolarment kuljum, jagħtu l-karità, isumu u tal-affarijiet kollha, Ġesu qiegħed jgħidilhom intom qed tittamaw f'Mosè. Qed tittamaw fl-ubbidjenza fit-tjieba tagħkom infuskom. Għax kieku emmintu l-Mosè, ġifieri fil-waqt li huma qegħdin orgoljużi, imkabbrin bihom infushom il għaliex maħabba tjieba personali tagħhom. Ġesu għallhom, però il-Mosè mhux vera temnuh. Mhux vera temnuh. Tajdu li temnuh. Ma mhux vera temnuh. Għax kieku emmintu l-Mosè kontu temnu lili. Għax Mosè kiteb dwari. Mosè u l-profeti kollha ħabbru
il-jiem tal-Messija, imma jekk intom ma temnux il-kitbit tiegħu, kif se temnu kliemi? U din il-problema ta' ħafna nies li huma ikkonċentratu fuq infushom x'kapaċi jagħmlu huma. Dina hija l-tema, il-kwistjoni kollha fl-aħħar mill-aħħar bejnietna l-Evanġeliċi u l-Kattoliċi. Il-dibattitu li se jkolli jiena u hija ġew ma' dak iż-żewġ saċerdoti jekk Alla jrid. Hija proprjament fuq hekk. Fuq hekk. Hemm ħafna affarijiet illi nemmnuhom l-istess. Ngħidu li nemmnu l-istess Bibja. Imma fl-aħħar mill-aħħar it-tama tiegħek int min int fuq min qiegħda. F'min qiegħda? Ġesu Kristu u fih waħdu? Jew f'Musa, jew fit-tieba tiegħek, jew fis-sagramenti, jew fil-purgatorju, jew x'kapaċi jagħmel ħadd ieħor għalik. Ġesu poġġa tama li hija tama talba qudiemna. Tama li tottalina. Tama li hija eċċellenti. U allura ma rridux li aħna nimmissjaw din it-tama. Jew li nkunu mqarqin naħsbu illi iva badna mat-tama qiegħda qudiemna bħal dik l-ankra illi tinżel u taqbad mal-qiegħ tal-baħar sabiex il-vapur ikun sod ma jiċċaqlax. Meta Ġesu qam minn bell-imwiet, ingħaqad ma' tnejn mit-tixxiekli tiegħu li kienu sejrin lejn Emmaus u kienu ħosbiena mniktin. Ġesu ngħaqad magħhom u qalilhom fuq xi xejn titkellmu. U għallulu dwar Ġesu naħseb ma għarfuhx. U baqgħu jitkellmu u wieħed minnhom qallu lil Ġesu qallu kif is-saċerdoti ewlenin u l-ħakkiema tagħna irħewh lil dan Ġesu għas-sentenza tal-mewt u salbuh. Imma aħna konna qed nittamaw illi kien hu nnifsu li kellu jifdi lill-Iżrael. Issa wkoll apparti da kollu dan issa huwa t-tielet jum mindu ġara dan kollu. Ironikament għal darb'oħra, dawn l-istess nies illi kellhom fiduċja Ġesu Kristu u issuppunew illi dan hu l-Messija. Però mbagħad ħadu tiżbita. Ma pretendewx illi l-Messija tagħhom ikun mislub. Mewta ta' għajb, ta' infamja, mewta saħtjata fuq salib. Huma qegħdin jammettu miegħu qalu aħna konna qegħdin nittamaw forsi min jaf illi kellu jkun hu illi jifdi lill-Iżrael. Qegħdin tirrealizzaw illi dawn in-nies illi huma nies illi għarfu il-Ġesu, biddu fiha kollha tagħhom. Tajjeb? Attwalment Ġesu bil-mewt tiegħu kien fdihom. Għadhom ma rrealizzawx din, għadhom ma fehmux sew, però iva rridu narfu illi f'Ġesu bil-ħajja impeccabli tiegħu, bil-mewt u bil-rixox tiegħu, it-tama li Alla tkellem dwarha għal sekli kbar ta' snin issija mwettqa. Ja tama reali. Mhix tama biss bil-kliem, ma issa saret bil-fatti. Fatti storiċi. Fatti li ġraw f'din id-dinja tagħna. Innegabbli illi bħalma kien jeżisti Shakespeare, Giulio Cesare u dawn il-karattri kollha tal-istorja, Ġesu ta' Nażaret eżista, għex għandna rekordju tal-ħajja tiegħu tajjeb minn kittieba kredibbli ħafna. U allura nistgħu iva nserħu rasna u ngħidu it-tama tagħna hija waħda reali, mhix fittizja, mhix storja avventata. Bħal bqija tar-reliġjonijiet folot l-oħra. Hija tama reali. Tama reali. U allura din tama infatti ġabitilna differenza kbira f'ħajjitna. Jekk aħna inħarsu ħarsa madwarna. Infatti Pawlu jgħid l-Efesin forsi xi snin żgur wara li ikkonvertew, jikbilhom l-ittra tiegħu u jgħidilhom ftakru Alla ma jgħidix ninsew x'konna qabel u x'aħna bħalissa. Differenza enormi li hemm. Jekk ninsew nitkabru. Qabel konna bla fejda, bla saħħa, dajfa, edewa tal-Alla, u issa mhux biss ħbieb tal-Alla,
u li adottivi tiegħu x'differenza kbira ġabilna Ġesu Kristu. Ftakru mela li f'dak iż-żmien ġifi qabel meta konna għadna fil-paganizmu Muhammad ħanajdulu hekk. Ftakru li f'dak iż-żmien kontu mingħajr Kristu. U din il-problema ħajsemmi oħrajn, ma din il-problema fundamentali. Jekk int mingħajr Kristu ma tistax tgawdi mill-milja tal-barkiet tal lejk. Kontu mingħajr Kristu frustieri u barranin għaċ-ċittadinanza ta' Iżrael, barranin għal pattijiet tal-weda, ġifi l-wedi tal-la ma stajniex aħna nagħmluhom tagħna. Mingħajr medjatur. Kontu mingħajr tama. Smajtuha? Mingħajr tama. Kulħadd għandu t-tama tiegħu u kulħadd jgħidlek I hope so. Vera? Fuq kulħadd, infatti t-tama hija part integrali mill-eżistenza umana. Kulħadd jittama b'xi mod, b'xi ħadd, b'xi ħaġa. Imma t-tama vera jagħtina Ġesu Kristu. Kontu mingħajr tama u mingħajr Alla f'din id-dinja. Ġesu għamel differenza. Però rridkom tapprezzaw issa illi għall-eternità jerġa' dan li qegħdin ingawdu bħalissa ma nistgħux nikkomparawh ma dak li Alla qatt jagħtina. Din hija t-tama. Il-fatt li Pawlu jgħid illi kieku f'din id-dinja biss aħna ttamajna fi Kristu. Ġifi kieku għal dal-omor ta' what? 60, 80 l-aktar mija? Kieku għal din ħajja biss għandna l-aktar nies patetiċi, l-aktar nies imsejknin, l-aktar nies boloħ li għaw fid-dinja. Ġifi li kieku l-esistenza umana tispiċċa mal-qabar. Ejjew ngawduha il-ħajja, dan ftit li għandna niffangaw fih. Ħana nafu, Alla tagħna perspettiva għall-eternità. Alla tagħna li mhux biss naraw sa xi berm neħirna, ma naraw illi mhux biss għal din ħajja ittamajna fi Kristu. Kristu li qed fuq l-emenija tal-missier daħal qudiemna, daħal qabilna bħala prekursur, bħala garanzija illi la darba huwa jinsab fil-glorja. Aħna wkoll membri ta' ġismu, ta' laħmu u ta' għadmu, aħna wkoll għad nkunu hemm. Qed nirreferi meta ngħid aħna għal dawk illi huma imwielda minn ġdid. Lawa, jridu nifhmu illi t-tama, meta nitkellmu dwar it-tama, li tferraħna, poġġina f'postna. Għalna biex niġru it-tiġrija l qudiemna. Din it-tama ma tidirx. Il-fatt li ma tidirx ma jfissirx mhix reali. Ħafna fajt ma jidrux. Ibda mill-arja. Ħadd ma jgħix mingħajr arja, però nafu illi teżisti, u allura għandna bżonna. Hekk ukoll it-tama. Pawlu fil-Kolossin jgħidilna isemmi it-tama riservata għalikom fis-smawiet. Riservata għalikom hija tama għażiża, hija tama prezzjuża, però hija merfuqa għalina. Merfuqa għalina fis-smawiet li dwara intom smajtu qabel fil-kelma tal-verità. L-Evanġelju illi ġie għandkom. Hija tama inkredibbli meta wieħed jikkonsidra xejn. Hija tama illi tatina li mentalment il-persuna kollha tagħna għandha l-aqwa motiv, għandha l-aqwa raġuni sabiex ninvestu ruħna f'din it-tama li hemm qiegħda qudiemna. Pawlu jgħid li intom iġġustifikati bil-grazzja tiegħu, dikjarati ġusti dal-bar dejjem bil-merti ta' Kristu, u allura sirtu werrieta skont it-tama tal-ħajja eterna. Werrieta ta' Alla. Bħalissa għaddej minn proċess il-ftit li affarijiet li kellhom hom missieri qegħdin naqsmuhom bejn 6 taħwa. Attwalment il-wirt tomu missieri ħallewhomna meta kienu għadhom ħajjin għax tagħna għat-trobbija u isbaħ minn hekk u ħajja minn hekk m'hemmx. Però ovvjament bħalma jagħmel kulħadd il-ftit dana, però
Fl-aħmar ħaddejt biħu minnajru tagħti xorta waħda. Tajjeb? U naħseb tista' tkun l-aqwa miljonarju ma tistax tħodhom miegħek. B'kuntrast, aħna sirna werrieta skont it-tama tal-ħajja eterna. Ħajja eterna ġifieri li tgawdija talla fil-feliċità, fil-glorja, fil-għena, fil-qdusija quddiem Alla għall-eternità. Alla ried jarraf x'inhi l-għana tal-glorja, x'inhuma r-rikkezzi tal-glorja, ta' tal-misteru fost il-ġentili li hu Kristu fikom. It-tama tal-glorja. Kolossin 1:27. Kristu fikom huwa l-garanzija kif inhu Kristu fina. Permezz tal-Ispiritu tiegħu. U għalinna jiena semmut per mhux ħallikom orfni nibgħatilkom l-Ispiritu Santu biex jibqa' magħkom għal dejjem. Huwa l-garanzija s-siġill, il-kabbarra, id-down payment, id-depożitu minn qabel ta' dak li Alla għad irid jagħtina fil-futur. Kristu fikom it-tama tal-glorja. U allura it-tama tagħna hija miġbura mhux prinċipalment. Kollha kemm hi. It-tama tagħna hija miġbura totalment f'Ġesu Kristu. Bibbja sejħallu it-tama tagħna. It-tama tagħna. Ġesu Kristu illi ġie wettaq il-fidwa tagħna u għad jerġa' jidher sabiex anke jifdina f'dan il-povru ġisem illi aħna ngħixu fih. L-aħwa assigurakom li għal Alla il-ġisem huwa importanti daqs ir-ruħ. Aħna ma nirraġunawx hekk, il-Bibja il-ġisem tagħtih importanza daqs ir-ruħ. Għaliex? Għax il-ġisem ħalqu Alla. Għamlu Alla. U mhux mistħi mill-ħolqien tiegħu Alla. Tant mhux mistħi li jibnu l-għażiż assuma ġisem bħal tagħna. Bid-demm, bil-laħam, b'ruħ raġunevoli. Alla iħobb il-bniedem. Il-ġisem huma ruħ u spiritu. Ruħ u ġisem. Allura, meta l-Bibja tpoġġi qudiemna li Kristu qatt jifdina fil-ġisem, u ċoe ma nibqgħux dal-ġisem, Pawlu jsejħu ġisem tal-umiljazzjoni tagħna. Ġisem umli, illi pereżempju jiena nixtieq li għadni enerġetiku b'saħħti u ma ngħix malajr, ma il-modija ta' żmien, il-modija ta' snin imbagħad tibda tħossa. Mhux vera. U mbagħad jibda jidħol il-mawt. U mbagħad fi qabel ma ħadd pilloli tibda tieħu l-pilloli. U ġisem tal-umiljazzjoni bid-djufijiet kollha tiegħu. Kristu għad jifdina minnu. Fir-ritorn tiegħu. Tejtu 2:13 jgħidilna li aħna qegħdin nistennew it-tama mbierka. Għal darb'oħra, Pawlu tgħid erfgħu ħarsitkom il fuq. Nistennew it-tama mbierka il-manifestazzjoni tal-glorja tal-Alla l-kbir ossija is-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Minu dan li rieġa ġej għalina biex jiġborna fih danu, biex ingawdu huwa Alla l-kbir, is-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. U meta jiġi, xi seħħ meta jiġi? Il-qawm mill-mewt. Din t-tama tal-poplu tal-Alla mill-antik. Mill-antik. Meta Ġesu żar il-Marta u l-Marija wara li saru vistusi maħabba huwa. U Marta qaltu minix ċattux Marta u Marija, pero qaltlu Marta. Qaltlu Ġesu qalli aħuk jerġa' jqum. U Marta wieġbet iva mulej, naf li jerġa' jqum fl-aħħar jum. U x'weġiba Ġesu mbagħad? Jien huwa l-qawmien u l-ħajja. Il-fatt li se jkun hemm qawmien fl-aħħar jum, għaliex se jseħħ dak il-qawmien? Għax jienu l-qawmien. Jienu. U dak kien stess urija li għandu s-seta fuq il-mewt bil-qajjem il-ħuwa. U ftit wara, meta ingħata għal dnubietna kienu wkoll imqajjem għal ġustifikazzjoni tagħna. Ġifieri mar-ritorn ta' Kristu, iva, imbagħad it-tama tagħna tibda issaħħ. Il għaliex Alla
jagħmel li l-umanità kollha fl-aħħar mill-aħħar titqajjem mill-mewt. L-omnipotenza tal-Alla tidher b'mod manifest. Nibdew nsaqsu ma kif u x'fatta li ġisma li jkunu nħarqu. Alla jaf. U Alla kapaċi aktar minnek, nassigurak. Ġesu jgħid għat-tiġissija li dawk kollha li qegħdin fl-oqbra jisimgħu leħnu joħorġu. Dawk li għamlu t-tajjeb għal-qawmien tal-ħajja. Dawk li għamlu l-ħażen għal-qawmien tal-ġudizzju. Ġifieri il-nies li jqumu u xi wħud ħajkunu fuq il-lemin, xi wħud fuq ix-xelluk. Jingħarfu mit-tip ta' ħajja li jkunu għexu. Prattikament, mit-tip ta' ħajja kienx ħajja qaddisa jew ħajja irreverenti lejn Alla. U għalhekk matul mill-bidu tal-istorja tal-Knisja, mindu Ġesu bagħat l-Apostli sabiex xandru l-Vanġelu, x'kienet il-konċentrazzjoni tal-prittkar tagħhom? Il-qawmien. Il-qawmien. Pawlu għajat fis-Sanedrin meta kien arrestat u qed jiddefendi lil nnifsu l-aħwa, jien Fariżew bin il-Fariżej dwar it-tama u r-reżurrezzjoni jew il-qawmien tal-mejtin jiena ninsab fi proċess. Ninsab arrestat mod diġuri minħabba l-fatt li jien qed inxandar il-qawmien mill-mewt. Fl-aħħar mill-aħħar imqar Mosè għallem il-qawmien mill-mewt. U l-profeti għallmuh ukoll. U l-qawmien mill-mewt rajnieh fostna qed jgħidulhom Pawlu. Meta Ġesu ta' Nażaret qajjem mill-mewt. Aktar tard jidher quddiem gvernaturi ieħor u jgħid illi issa dan nammettilek, illi skont it-triq li huma jsejħula setta qed jgħid għal Lut reliġjużi ma mitlufa li kienu preżenti miegħu. Skont it-triq li huma jsejħula setta hekk inqim l-Alla ta' missirietna billi nemmel ħwejġ kollha skont il-liġi u l-ħwejġ miktuba mill-profeti u għandi tama falla. Eda kull darba dawn in-nies li kienu arrestati, msawta, immaltrattati, kif irnexxihom li jkomplu minn għamel ta' qalbhom? Għandi tama falla. Għandi tama falla. Bħalissa iva ngħaddi mit-batijiet. Ma importax imma. Għax naf minn hemmhekk. U naf li hu kapaċi li jżomm dak li jiena rħejt fidejh sa dak il-jum. Sa jum il-ġudizzju. U allura iva għandi tama falla li dawn infushom ukoll jistennew li għad ikun hemm reżurrezzjoni kemm tal-ġusti kif ukoll tal-inġusti. U din hija situazzjoni qegħdin ngħixu fiha pajjiżna llum il-ġurnata, qegħdin ngħixu ma' nies illi jgħidulna apertament, sinċerament, iva, aħna wkoll nemmnu illi għad ikun hemm resurrezzjoni fl-aħħar jum. Vera jew le? Jgħidulha u nemmen li vera jemmnu għadin. Vera jemmnu. Frattant, Pawlu u l-Lut, jew aħjar il-Lut ma kinux jaħmluh il-Pawlu. U rriduh mejjed. Għaliex? Għax Pawlu spjegalhom. Illi dik it-tama li Alla tkellem permezz tal-profeti dwarha, it-tama tal-qawmien, tinsab miġbura f'Ġesu ta' Nażaret illi intom ma lqajtuhx. Illi intom warrabtuh. Dik hija d-differenza kollha. Illi t-tama tagħna hija waħda reali li jiena nista' ingawdija u nkun assugurat minnha għax jien ta' Kristu tiegħi. Hemm din ir-rabta li ma tinħallx bejnietna. Minħabba dan ukoll jiena nagħmel l-almu tiegħi ikompli jgħid Pawlu sabiex immantni il-ħin kollu kuxjenza safja quddiem Alla u l-bnedmin. Din it-tama li l-Bibja qiegħed qudiemna tqanqalna biex aħna nimxu kuxjenza tajba quddiem Alla u l-bnedmin. Hija tama illi tippurifikana. Tama li bija aħna nitħejjew għal meta naraw l-Alla wiċċ imwiċċ. Aktar tard l-istess Apostlu Pawlu issa Atti 26 għal darb'oħra qiegħed quddiem is-Sultan Agrippa u Feliċ, il-gvernatur, u qudiem ħafna kbarat u qed jgħidilhom li dawn in-nies il-Lut ilhom jafuni minn qabel għal żmien twil. Jekk iridu jixtu illi skont is-setta l-aktar stretta tar-reliġjon tagħna. Jiena għext bħala Fariżew.
Qed jgħidilhom dwar il-passat tiegħu. U issa għaddej proċess minħabba għal darb'oħra minħabba it-tama fil-weda magħmula minn Alla lil missirietna. Intaraw, tama fil-weda. X'weda hi? Il-weda tal-qawmien fl-aħħar jum. L-evoluzzjonisti, l-infidili, ix-xettiċi jridu ċaħduna f'dil-weda u jgħidulna li aħna biċċa tajn, li ħriġna mit-tajn u nistgħu morru lura fit-tajn u daqshekk. Le, Alla tagħna tama. Tama li nistgħu aħna allura nimxu b'konfidenza. Tama mogħtija lilna minn Alla permezz ta' Kristu Ġesu. Dwar din it-tama jgħid ikun mixli mill-lut ja sultan jgħidlu. Dwar din it-tama xejn iżjed id-differenza il-kustjoni kollha bejnietna huma reliġjużi jien ukoll reliġjuż. Huma jidrilhom li huma fir-raġun, jien ukoll ngħid jien fir-raġun. Din hija kwistjoni kollha. L-tama tiegħi hija miġbura biss Ġesu Kristu. F'ħadd aktar, f'xejn aktar. U għali mbagħad jisfidhom u jgħidilhom għaliex mela huwa kkonsidrat minnkom bħala inkredibbli illi Alla jqajjem il-mejtin. Pawlu qed jgħid il-gbarat u s-sultan qudiemu li kienu pagani. Għalfejn għandhom isuha bħala xi ħaġa ta' barra minn hawn illi Alla jqajjem il-mejtin. Diġà urina illi infatti qajjem il-mejtin, qajjem il-libnu l-ewwel frott ta' dawk li raqdu x'vera. Pawlu mbagħad jittieħed Ruma wara li anke ġie Malta kif tafu l-istorja tajjeb u l-ewwel jagħmel il-xjuħ tal-lut f'Ruma fid-dar mikrija tiegħu u jgħidilhom l-aħwa sforzi r-raġuni se jaħtilkom biex narakom u nitkellem magħkom. Għax minħabba t-tama ta' Iżrael għandi imdawra miegħi il-katina. Immaġinaw postu Pawlu bis-soldati madwaru bil-katina qiegħed fid-dar mikrija bagħat għal dawn l-xjuħ ta' Iżrael. Qed jgħidilhom ara, qed imbagħti. Qed imbagħti. Priġunier innoċenti. Iffrejmjawh, il-lut iffrejmjawh prattikament. Minħabba t-tama ta' Iżrael. Minħabba t-tama ta' Iżrael kapaċi li aħna infendu, kapaċi li ngħaddu l-qudiem, kapaċi li nisħqu ras is-serb u nirfsu fuq l-iskorpjuni u fuq l-qawwa kollha tal-għadu. Għax Alla tagħna tama. Għalhekk Pawlu mbagħad bil-konfidenza tas-Solonkin kienu dawn l-insara ta' qabilna kienu imniktin għaliex xi wħud minn ħuthom kienu mietu u ħasbu kif jista' jkunu mutu meta Ġesu għadu ma ġiex x'ġara. U Pawlu jgħidilhom issa ma ridkomx tkunu ignoranti l-aħwa dwar dawk li huma reqdin sabiex ma tniktux qalbkom bħalma jagħmlu l-bqija tan-nies li m'għandhomx tama. Għaliex għax it-tama tagħna tmur lilin minn dil-ħajja. Dan ġanajtu għal-iżbal ta' ħafna Kristjani llum, Pentekostali, karizmatiċi sejħolhom it-triq, illi l-Alla di jiddomandawlu għatina llum dak li jent wetna għada. U żbal kbir. U żbal kbir. Ma Pawlu għalli titniktux, għaliex nafu li mal-ritorn ta' Kristu se jara fil-tiegħu u iva se jiġborhom fuq l-lemenija tiegħu u jarafhom bħala naċ tiegħu u jdaħħalhom fis-saldna tiegħu. Itlu intom imberkin ta' missieri fis-saldna mħejja għalikom minn qabel il-pedament tad-dinja. Jiġifieri il-tama illi ġabilna Ġesu Kristu tmur lilin mill-qabar, tama illi bija aħna naslu saħansitra fil-ġenna infisa, fid-dar tal-missier. Tielet smewwiet, il-Bibja sejjaħ dan il-post, din ir-realtà b'immaġnijiet Ġerusalem il-ġdida, bit-toroq tad-deb trasparenti, prova immaġina. Belt kubu, twila, wiesa, għolja l-istess. Lingwaġġ simboliku biex aħna nifhmu l-perfezzjoni li Alla għad idaħħalna fih kollu mertu ta' Kristu ibnu bis-sofferenzi li hu laqa
sabiex jagħmel pattija għal dnubietna. Dan huwa x-xogħol talla. Ix-xogħol talla li għad bħalma jgħid l-Apostlu Pawlu fil-Rumani 5 jgħid li aħna issa diġà aħna ġustifikati bil-fidi. Diġà sewwa Alla. Diġà ħbib miegħu. M'għandniex għalfejn nintertu qalbna, m'għandniex għalfejn niddubitaw. Aħna ġustifikati bil-fidi u allura għandna sliem ma' Alla. Għandna sliem. Qabel konna edewwa missa Alla ħabbibna miegħu. Permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Li permezz tiegħu wkoll akkwistajna l-aċċess, id-dħul bil-fidi f'din il-grazzja li fiha ninsabu. Ġesu poġġiena fil-sfera tal-grazzja ta' Alla. Alla laqana f'ibnu l-maħbub, għal ebda raġuni oħra. F'ibnu l-maħbub aħna mogħtija merba quddiem Alla u neżultaw fit-tama tal-glorja ta' Alla. Meta tgħid teżulta ġifieri tifraħ fuq li tifraħ b'mod tal-ġenn. Dik li tfisser. Teżulta. Ġubilanti. Titenna. Neżultaw fit-tama tal-glorja t'Alla. Li għad naraw il-glorja t'Alla. Ħadd ma jista' jimmaġina, ħadd ma jista' mqar jibda biex jifhem. Ma din hija t-tama li poġġa Ġesu Kristu qudiemna. Nixtieq nagħmel 6 punti ta' applikazzjoni u nieqfu. Fuq da kollu, fuq da l-ismajna. Tajjeb, x'għandna nagħmlu? L-ewwel qed titlob. Itlob. Jekk da li għadda l-għodu ma naqlikx. Jew jekk ma impressjonakx. U tajt li inti Kristjan, għandek bżonn li Alla jiftaħlek il-qalb u jdawwallek il-qalb. Għaliex hemm xi ħaġa li biex taħdem sew. Itlob. Pawlu Apostlu nifsu lill-Efesin qalilhom jien qed nitlob għalikom. Sabiex l-għajnejn ta' qalbkom ikunu mdawlin. Ħalli tkunu tafu x'inhi t-tama tas-sejħa tiegħu. Kemm hija importanti tit-tama. Imma taf x'inhi. Qed iddawwallek it-triq minn sbieħ il-jum sakemm tidħol lura fil-frix fl-għaxija. Qed iddawwallek it-triq. Qed poġġik fil-perspettiva tajba. Qiegħda ġġielek il qalbek toqmos fik bil-gratitudni, bit-tifħir, bir-ringrazzjament lill-Alla. Jekk ma nafux x'inhi t-tama tagħna laħwa nibdew nġibu ruħna u nitkellmu bħal nies mitlufa. Xejn differenti. Hemm bżonn ikun nafu x'inhi t-tama tas-sejħa tiegħu, x'inhu l-għana jew ir-rikkezzi tal-glorja tal-wirt tiegħu fil-qaddisin. Dik l-ewwel ħaġa. Irridu nifhmu, irridu napprezzaw il-magnitudni, il-kobor ta' din it-tama imqiegħda qudiemna. U din it-tama wkoll iġġelna nisseparaw ruħna mill-ħażin tad-dinja. Jekk ta' bilħaq għandna dit-tama tal-ġenna u fil-ġenna ma jidħol xejn li nniġġes. Bħalma tgħid l-Iskrittura fittxu sliem u l-qdusija li mingħajrha ebda bniedem ma jara l-mulej. Din it-tama Alla tajjilna biex timbuttana l-qudiem għall-qdusija. Mhux nitażnu. Mhux nitħallew ninġarru mal-kurrent. Issepara ruħek. Ara kif jirraġuna l-Apostlu Ġwanni. Nafu illi meta Ġesu se jidher aħna se nkunu nixbħuh għax se narawh bħalma hu bħalissa nemmnu fih. Min qatt ma rajnieh. Qatt ma kellna diskursata miegħu bħalma kellu Pietru l-Apostli l-oħra. Imma nemmnu illi Ġesu huwa s-Salvatur reali, is-Salvatur attwali tagħna. Qatt narawh bħalma hu. Kull min għandu dit-tama fih ikompli jgħid. Jippurifika lil nnifsu bħalma hu pur Ġesu. Dik ta' bilħaq għandna dit-tama fina. Dik it-tama qiegħda ssaffina. Issaffina fil-sienna, fil-mentalità tagħna, fl-emejjel tagħna. It-tielet punt, din it-tama wkoll iġġelna illi nistinkaw. Illi nistinkaw.
ħafna Kristjani jippreferu joqogħdu fil-ġemp u josservaw il-ftit Kristjani biżla illi qegħdin jaħdmu għas-salta tagħna. Dittama suppost qed ġela nistinkaw Lut 6 jgħidilna li aħna nixtiequ li kull wieħed minnkom juri l-istess tħabbrik, l-istess impenn ħalli jasal għall-assigurazzjoni sħiħa tat-tama sa tmiem. Sabiex ma ssirux indolenti, ma ssirux għazzanin, imma timitaw il-dawk li permezz tal-fidi u l-paċenzja jirtu l-wedi. Smajtu? Permezz tal-fidi u l-paċenzja. Dak li Alla wedek fil-futur, tajjeb jekk ma jdewqulekx bħalissa fil-li fejqek jew jatik barkit oħra, ma importanx dik jarrida tiegħu u jaf x'inhu l-aħjar. Però ċertament dak li wedek fil-futur se jtiwlek. Meta jasal iż-żmien għalih, vera? U allura din ukoll iġġelna nistinkaw, insur ħabbrieka. Imbagħad ukoll ir-raba applikazzjoni illi nagħtu xhieda. Aħna rċivejniha it-tama, nifirħu fiha. Imma xi ngħidu għal ħadd ieħor li għadu barra, li għadu jaqgħat il-pon kontra Alla u jipprotesta kontrih u jgħid li btixxira ta' pinna kapaċi inekked batijiet u Alla krudil li jitaxxaq bil-batijiet tagħna. Bħalla l-lat l-oħra kollha. Alli. Nistgħu nagħtu xhieda u ngħidu li d-tama li aħna rċivejna kapaċi tkun tagħhom ukoll. Daw kollha li huma mobbijin u li huma mtaqlin u li jħossu allura d-dnub tagħhom, l-arroganza tagħhom, l-ingratitudni tagħhom kontra Alla. Għal dawk li huma niedma, iva, din it-tama hija tagħhom ukoll. U iva rridu nagħtu xhieda. Pietru jgħidilna kunu preparati dejjem biex toffru difiża il-kull min jissupplikakom jew jitlobkom biex tagħtuh raġuni għat-tama fikom. Meta jarawkom fuq il-post tax-xogħol illi qegħdin jitbaħardu jitkellmu pastas, having a good time minn għalihom, u inti separajt ruħek, jew forsi meta rajt li tikkoreġihom lil sħabek u jgħidulek qaddis u bid-diadema u dal-affarijiet kollha, għatihom ir-raġuni tat-tama tiegħek. Jiena ma nitħammitx għax li tagħti xhieda tagħti ir-raġuni għat-tama fikom, ma dan kollu għamluha bil-manswetudni u bir-rispett. Mhux bit-tajjir. Bir-rispett. Mod ċivili. Mod kwiet. Ma ċanfar. Urihom illi huma wkoll għandhom bżonn dik it-tama. Għax il-ġudizzju jasal kulħadd mhux vera. Il-ħames punt ta' applikazzjoni żomm sħiħ. Żomm sħiħ. Bdejt il-ġirja, iffissajt ħarsek fuq Sina Ġesu, tħalli xejn milli fixklek, milli jaqlalek ħarstek fuq Ġesu. Żomm sħiħ. Għaliex għax it-tama ma tiddiżappuntanix jgħidilna fir-Rumani 5 vers 5. Tajjeb, jekk jiena inwedek xi ħaġa, hemm ċans niddiżappuntak vera. Ngħidlek weda, però mbagħad nara li m'iniex kapaċi nagħmel tajjeb għalija. Aħna niddiżappuntaw xulxin. U għalhekk aħna meta nitkellmu dwar it-tama, nittama li ngħaddi mill-eżami bir-raġun. L-eżitu, r-riżultat ma tafux. Ma tafux. Imma t-tama li jagħtina Alla imsejsa fuq il-mewt u r-reżurrezzjoni ta' Kristu hija tama żgura, hija tama infallibbli, hija tama li ma tistax tagħmel art. Għalhekk jgħidilna hawnhekk it-tama ma tiddiżappuntaniex għax l-imħabba ta' Alla hija msawba fi qlubna permezz tal-Ispiritu Santu mod lilna. Alla diġà urina li jħobbna. Bagħatilna l-Ispiritu tiegħu fi qlubna, diġà għandna l-esperjenza tal-imħabba ta' Alla. Diġà nafu l-Vanġelu l-qajnieh, nożżuh, ngħixuh. L-Ispiritu Santu, il-Paraklitu li jenna, għawina, ifarraġna. Ma nix għalfejn nintelu, ma nix għalfejn nitwargu fil-ġemp.
imma nżommu sħiħ. U l-aħħar ħaġa, ożza din il-weda, ħabibtijiet, ożza. Ożza, m'hemm xejn aħjar f'din id-dinja biex bija nkunu kapaċi naslu sa tmiem bl-unuri. L-Apostol Pawlu kien kapaċi jgħid meta kien jaf li imbagħad wasal biex jieħu l-martirju. Waqt jikteb prattikament it-testament tiegħu it-tieni tra Timotju. Timotju jgħidlu issa rajt is-sara tajba, jew ġiliet il-ġlieda tajba. Ġrejt il-korsa tiegħi, żammejt il-fidi. Min issa l-qudiem hemm merfuqa għalija il-kuruna tal-ġustizzja li l-mulej se jirregala lili. Jew l-mulej se jippremjani bija mhux biss lili. Imma wkoll il-dawk kollha li ħabbew id-dera ta' Kristu. Qed jgħid ħalina li aħna nħobbu u nitolbu ta' kuljum. Tiġi saltatek. Għawek ma nissalta li tibqa'. Il-bliet kollha kbar, Ruma, kollha jispiċċaw, kollha jgħaddu. Imma għandna belt li tibqa'. Li l-arkitett u l-bennej tagħha u Alla. U Alla wkoll li tagħna dritt biex nitlu f'dik il-belt. Issa Alla tat-tama, Rumani 15. Issa Alla tat-tama. Jimlikom b'kull ferħ u sliem intom u tafdaw fih. Ħalli toktru, ħalli tiżdiedu fit-tama bis-seta tal-Ispiritu Santu. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now